Il-Teatru tal-Miskin huwa musical ġdid bil-Malti miktub minni b'direzzjoni ta' Denise Mulholland u moviment ta' Ruth Borch. Ftaħna ġewwa Għawdex ftit ġimgħat ilu, ġejna fi spazju kreattiv u f'Novembru li ġej ser inkunu qegħdin nagħmlu rappreżentazzjoni ġewwa Blue Box fl-Imsida. U hekk inkunu messejna 3 reġjuni ta' Malta u Għawdex u udjenzi diversi mill-pajjiż. Finu Hall-Fern u għaliex tal-linja qatt ma tgħaddi sem. Il-Teatru tal-Miskin ilqana ma' karattri minn dan ir-raħal mistħajjel li għalkemm huwa maqtuħ mill-bqija tad-dinja xorta waħda għandu stejjer ikkuluriti x'irrakkonta. Il-Teatru tal-Miskin imtella grazzi għas-sapport tal-Kunsill Malti għall-Arti u Aġenzija Żgħażagħ. Il-Teatru tal-Miskin hija storja dwar l-intolleranza, hija storja dwar kwalunkwe persuna li xi darba ħasset jew ħassitha bħala l-miskin, bħala dak li hu differenti, bħala dak the one that does not fit in. L-istorja tiġri ġewwa villaġġ li jisma' Hall-Fern fejn f'dan il-villaġġ il-karozza tal-linja ma tgħaddix. Billi f'dan il-villaġġ il-karozza tal-linja ma tgħaddix li ġara huwa li nqatgħu mid-dinja kollha. Allura għandek dan il-mudell ta' soċjetà fejn xejn mu qed jinbidel, xejn muwa jitranġa, xejn ġdid muwa jiġi mgħallem. Allura qegħdin imwaħlin fil-passat. L-istorja tibda meta 3 buffi jaslu f'karru ġewwa Hall-Fern u qegħdin hemm biex jagħmlu t-Teatru tal-Miskin. Huwa dak it-teatru huwa dik ix-show li ħajjagħmlu residenti ta' Hall-Fern fejn bażikament ser juru dawk l-affarijiet kollha li dawn in-nies nesew, dawk l-affarijiet kollha li dawn in-nies irnexxielhom jimmissjaw b'xi mod jew ieħor. Però speċifikament hemm storja ta' tfajjel illi kiberu għex ġewwa Hall-Fern u dan it-tfajjel bl-isem ta' Bobby libes żarbun roża. U kif dan in-nuqqas ta' status quo li ħareġ bih dan it-tifel kif ġenna li l-kull mem u kif hija l-missjoni ta' dawn il-buffi li b'dan it-Teatru tal-Miskin jibdlu l-imħuħ u jmexxu d-dinja l-qudiem. L-ispirazzjoni tagħha bħala storja huma stejjer veri ta' intolleranza illi nesperjenzaw kuljum minn social media, minn aħbarijiet, kif ukoll l-stejjer mill-passat tagħna ta' Malta u Għawdex. Bħala produzzjoni ħdimna mal-komunità LGBT li nafu kemm intolleranza esperjenzat din il-komunità, jiena parti minn il-komunità wkoll, u minn hemm insiġna din l-istorja ta' stejjer veri li huma maqudin f'storja fittizja, narrattiva li qatt ma eżistiet, però għandha relevanza kbira għal kull ma nesperjenzaw fid-dinja tagħna illum. Meta bdejna naħdmu sabiex nibdew naħdmu fuq din il-produzzjoni, ridna dejjem illi il-platform li kollha ma jkunx biss dak wieħed teatrali. Allura dejjem ridna illi niftħu ħafna iktar u ninkludu ħafna iktar nies fil-proċess tagħna. Allura għandna programm ta' interns illi ġew ħadmu magħna, għandna programm ta' workshops li qegħdin nagħmlu maż-żgħażagħ, għandna grupp ta' workshops li qegħdin nagħmlu mal-youth theatres kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex, però programm mal-qalbi kien dak tal-queer artists fejn call-out sejħa li għamilna għall-artisti kollha ta' Malta u Għawdex għażilna 3 artisti queer bravissimi illi l-arti tagħhom mhix biss arti stupenda u qiegħda tiġi murija f'kull venue illi mmorru fiha, però anke hemm xi ħaġa tassew unika illi l-identità tagħhom ta' artist u artista toħroġ fl-arti li qegħdin jagħmlu. Aħna bħala artisti kreattivi dejjem għandna missjoni għalfejn irridu naqsmu x-xogħol tagħna ma' ħadd ieħor u l-missjoni ta' artist queer bħall-artisti li qed naħdmu magħhom hija verament waħda speċifika, hija waħda onesta u ta' authenticity kbira. U kien proprju għalhekk illi rnexxielna nissiguraw font sabiex dak li rridu nakkwistaw din il-produzzjoni jiftaħ ġbien ħajħ u ninkludu ħafna iktar artisti magħna u nelevaw kemm nistgħu nies u arti.